Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa fis-solennità ta' San Giuseppe waqt li nofru din il-quddisa suffraġġju tal-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjiet tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej nina, Christu nina, Mulej nina,
Nitolbu. O Alla li tista' kollox inta fdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lin Natan u qallu: Mur u għid lil qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-mulej: Meta inti ttemm żmienek u tkun straħajt ma' missirjietek, jiena nqajjem nislek warajk. Nisel ħireġ minn ħdanek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jien inkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi u tron tiegħek jitwettaq għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajja. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu d-dinja ma salitilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustifikazzjoni bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja.
u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha, mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram, il-missier tagħna lkoll. Skont ma hemm miktub, jien nagħmel minnek missier ta' kotra ġnus, missierna quddiem Alla li fih hu emmen, li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ lill-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abram it-tama u emmen, u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk qed ikun kotran in-nisel tiegħek. U kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Ilja dawk li jamru fit-tempju tiegħek mulej u ma jfaħruk għal dejjem. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li jsejħulu Kristu. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel frasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi, bin David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hi kollha iben u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi meta qam, għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Dan l-ewwel anniversarju mill-mewt tal-Aziz Monsignor Merċieqa qegħdin infakru lil San Giuseppe. Il-Providenza ridet li dan ir-raj fidil u għaqli ikollu l-isem tar-raġel mażul mill-mulej biex jieħu ħsieb il-familja ta' Nazaret. Il-liturġija it-talb tal-Knisja llum juża l-espressjoni li Ġesu jgħid fil-Vanġelu ta' San Luqa kap 12.
għaddej, fidil u għaqli. Hija espressjoni li smajna wkoll fil-bidu ta' din il-quddisa tas-solennità fl-antifona tal-introjtu. San Giuseppe huwa tassew il-qaddej fidil u għaqli li l-mulej poġġieħ bħala kap tal-familja tiegħu. Bniedem ġust ta' ftit kliem, ta' kuraġġ u ta' għaqal eżemplari. U għalhekk huwa ta' kuraġġ għalina li niftakru f'Monsinjur Merċieqa b'sens ta' ammirazzjoni li fuq il-monument fuq il-qabar tiegħu insibu miktub raj, fidil u għaqli. Hija koincidenza feliċi li dan ir-raj aħna nafuh għal fedeltà tiegħu kif nafuh ukoll għall-għaqal tiegħu. Nafu kemm kien devot ta' San Giuseppe. Mhux biss ta' kiex kien imsemmi għalih, imma għaliex l-istint ta' Monsignor Merċieqa kien simili ħafna għal dak ta' San Giuseppe. Il-Providenza ridet li l-post tal-mistrieħ tiegħu jistenna lil feddej huwa taħt iġbija ta' San Giuseppe hemm fuq. U San Publiu li tiegħu kien suċċessur. Aħna li s-sena li għaddiet bħala uliet afdajnieh fidejn il-ħnina tal-mulej ta' kull sena nibqgħu ninġabru hawnhekk biex niftakru fih u nitolbu b'suffraġġju għar-ruħu. Imma nitalmu wkoll mill-eżempju li ħallilna. Il-fedeltà ta' Monsignur Merċieqa kienet fedeltà mhux biss fil-bnazzi imma anke fl-eħrex mal-temp. Mhux biss fir-risq it-tajjeb imma wkoll fir-risq il-ħażin. Mhux biss fis-saħħa imma wkoll fil-mard. Il-fedeltà tiegħu kienet fedeltà li tħaddan lil kulħadd b'imħabba kbira. Minnu tallimna xi tfisser tieħu paċenzja, minnu tallimna xi tfisser tistenna, minnu tallimna xi tfisser issofri fi-skiet. Imma minnu tallimna wkoll l-għaqal ta' min il-kelma tiegħu iqisha. Li s-silenzju tiegħu ikelmek. Li d-bissima tiegħu kienet bissima ta' bniedem għaref li l-ħajja jafa. U li bħalma kien iħobb jgħidu minn dak l-imbirek ħanut tal-imbit kien ra l-umanità ġejja u sejra u tgħallem ħafna. Kien iħobb jirrakkonta b'nostalġija it-tfulija tiegħu fil-belt Victoria Għawdex, imma kien ukoll bniedem li apprezza il-lejaltà fil-ħbiberija, il-lejaltà fis-servizz. Għadda minn ħafna għax dam ħafna raj tagħna u aħna obbligati lejh. Min mordna nixu, żgur li urina x'kienet irrida Alla lina fir-risq tajjeb, il-ħażin, fil-mard u fis-saħħa. Anke meta kien jgħidilna xirid minna ma kellux ħafna kliem. Kien jgħidilna dejjem il-Madonna tgħinek u kultant kien ikun hemm bżonn li anke San Giuseppe jagħti daqqatit. U kien jaf li mhux dejjem kien jitlob minna l-iżjed affarijiet faċli. Imma dik li l-isqof irid ikun imbierek
b'nies li jgħinuh fis-servizz li jkun għadi u għaddej tal-poplu ta' Alla. Il-motto li għażel bħala jisqof għexu, ħadem għalih, il-koll aħwa fi Kristu. U dan huwa programm li uħalla fil-kidba tas-sinodu li promulga fl-aħħar snin tal-episkopat tiegħu u li aħna għadna nħarsu leħ bħala sinjal qawwi ta' profezija. U mhux biss raj fidilu għaqli, imma profeta fidilu għaqli, għaddej fidilu għaqli. Tallem minn San Giuseppe kif iħares lill-ġisem mistiku ta' Ġesu lill-Knisja anke billi jevitala ħafna nkwiet żejjed għax ma rridxu rankwiet kemm hemm bżonn u iżjed milli hemm bżonn. Imma bil-karattru ġwejjed tiegħu seta' jħoll il-muntanji ta' preġudizzi. U jalla dan il-patrimonju ta' rida tajba li benawu bil-martirju tal-episkopat tiegħu aħna ma nisfawx fix-xejn. Imma nożżuh u nżommuh. Irridu li ngħidu grazzi lil Mulej tal-li berikna b'dan ir-raj. U aħna bħala wliedu spiritwali li nemmnu li n-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem nagħmlu l-obbligu tagħna u nitolbu għalih. Fix-xirka tal-qaddisin aħna ħaġa waħda. Nitolbu għalih u jitlob għalina. Imberkuh u jberikna. Ħinja dawk li jamru fit-tempju tiegħek Mulej huma jfaħruk għal dejjem. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu lider u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, f'natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħat fuq l-emin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħut Jeżis aħna u nagħtu ġieħ illum lil San Giuseppe, il-missier putativ ta' Ġesu, ejjew nfaħru lil Mulej għal dan id-don tal-qdusija li biżejjen lil dan il-qaddis u lil arusa tiegħu Marija. U nitlu quddiem il-missier tagħna sas-sema għal ħtiġijiet tad-dinja.
Wara kull tarba se nkantaw flimkien ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddiż birek il-ħidma tal-Papa, tal-Arċisqof u tas-saċerdoti tagħna sabiex għalli ġej jaqsmu magħna l-ferħ u tħassib tal-ħajja tagħna u jkomplu jdawluna bit-tagħlim li ġej mill-kelma tiegħek. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Missier, saħħaħna fir-rieda tajba u fil-fidi biex bla raqta ġbina u bil-ħidma ta' jdejna inkomplu nfaħru lil kobor tiegħek u l-imħabba tiegħek lejn il-bnedmin kollha. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Missier, imla l-qlub tal-mexxejja ta' pajjiżna u tal-pajjiżi kollha tad-dinja bl-imħabba tiegħek. Ħalli kullimkien il-bniedem ikun imżejjen bid-dinjità mogħtija minnek fi bnek Ġesu. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Missier, għatina li fuq l-eżempju ta' San Giuseppe inkunu dejjem lesti għas-sagrifiċċju li l-ħajja nisranija titlob minna u nkunu ġusti quddiemek u quddiem il-bnedmin. Nitolbu Missier, għati s-saħħa lil morda kollha, is-sabar u l-paċenzja lil dawk li jieħdu ħsiebhom u l-faraġ u l-qawwa meħtieġa lil dawk li waslu fit-tmiem ħajjithom. Nitolbu O Missier tagħna, żomm fit-tannieqa ta' mħabbtek lil Monsinjur Arċisqof Giuseppe Merċieqa, lill-membri tal-familji tagħna u lill-mejtin kollha u daħħalhom fis-saltna tiegħek ta' dawl għal dejjem. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. U Alla inti rid tallimna bil-kelma ta' ibnek Ġesu bl-eżempji ta' Marija u Giuseppi. Għajna l-koll nagħtu semna biex fuq l-eżempju għat-talb ta' Omna Marija u ta' San Giuseppe bil-grazzja tiegħek ngħinu lil xulxin fil-mixja tagħna tal-qdusija bi Kristu Sidna.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bitjieba u l-qima edha lill-ibnek il-waħdini imwilet mi Marja Verġni, ek ukoll aħna jkun jistoqilna naqduk qalb safja fl-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Fis-solennità ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li intajtu barus lill-Verġni Omm Alla, il-qaddej fidil u għaqli li intqedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Il-inizjatija kimserda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek is-saċerdot Monsignor Giuseppe Merċieqa li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamli kifu bil-mamudija mitfibnek u bħalibnek, wkoll fibnek u bħalibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll tolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San Pawl, mal-Apostol Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom minn faħruk minn sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijak li għassaltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Aruf talla li tneħid nubit tad-dinja, henna lina. Aruf talla li tneħid nubit tad-dinja, henna lina. Aruf talla li tneħid nubit tad-dinja, għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja. Ħedin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Nitolbu. Bil-fer ta' din il-festa solenni li l-lum edin namlu ġieħ San Giuseppe, smajtna mulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żomna dejjem taħt il-ħarsin tiegħek u saħħa fina d-doni li kollok tjieba joġbok tatina bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri qaddisa u tlabna lil-mulej biex jidaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawlu slim lil ħuna Monsignor Giuseppe Merċieqa li mar qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħa fil-Mamudija. Qalbna qawwa fil-misteru tal-qawmin mill-imwiet, sejrin is-sambir kull qabar ta' ħuna li nsab mitfun hawn, jistenna l-miġja tal-mulej fil-glorja biex miegħu inqumu lebsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Nitolbu. U Alla li trid li dan il-qaddej tiegħek ikun moni bid-dinjità ta' isqof fost is-suċċessuri tal-apostli fis-saċerdozju. Għamel li issa wkoll jingħaqad magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem bi Kristu Sidna. Għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem. Il-mulej ma'kom, ikun imbirek isem il-mulej, lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu.